Il-Malti jgħid li nar l-narja il-bajt itir flajru. Iżda bejn il-flegu se jbaħħar mill-ġdid in-Nikolaws. Dan kif fid-29 ta' Ġunju ir-raba' vapur tal-GoGo Channel l-MV Nikolaws se jerġa' jiddaħħal fis-servizz bilan li jkompli jingħata l-aħjar servizz ta' konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Dan il-vapur waqaf jopera temporanjament fis-27 ta' April li għadda, wara li ntlaħaq ftehim bejn il-GoGo Channel u s-sidien tal-vapur Grieg biex jaqaf jopera b'mod temporanju minħabba l-pandemija tal-coronavirus. Iċ-Chairman tal-GoGo Channel, Joe Cordina, spjega li għal dan il-perjodu l-iskeda kienet u qed tkun operata b'3 vapuri fil-flotta tagħha. Bħalissa l-MV Nikolaws qiegħed il-Greċja, li aħna konna ftehmna mas-sidien minħabba li x-xogħol kien naqas temna magħhom milli nissospendu l-kuntratt għal 60 ġurnata u dawn is-60 ġurnata jgħaddu dal-waqt. Is-Sur Cordina spjega li l-aħħar tmiem il-ġimgħa wara żieda sostanzjali fin-numru ta' passiġġieri li qasmu l-fliegu u għaldaqstant inħass il-bżonn biex jerġa' jibda jopera r-raba' vapura ħalli tintlaħaq id-domanda. Aħna qegħdin nikkalkulaw li x-xogħol se jkompli jiżdied bħalissa il-kumpanija qiegħda taħdem b'3 vapuri man-numri li hemm bħalissa qegħdin inlaħqu bil-vapuri li għandna. Però ovvjament jekk ix-xogħol jibqa' jiżdied aħna jkollna bżonn ir-raba' vapur li jiġi introdott fil-ġimgħat li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.